Grazzi Mulej. Nilqawkom eżis aħwa ta' Facebook, YouTube u ta' fuq televizjoni għal messaġġ ieħor. Illejla nixtieq nieħu opportunità billi il-daw kollha li intom qed issegwu bħalissa fuq il-social media u televizjoni biex intom tieħdu opportunità il-ġimgħa d-dieħla minn nhar it-tlieta 14 ta' Settembru għandna konferenza ta' 6 ijiem. Għandna 15 il-kelliem u kellima differenti. Għandna madwar 20 sezzjoni jew service jew talim u services. Madwar u għal daw kollha li intom qed issegwu bħalissa u għandek bżonn breakthrough, għandek bżonn miraklu, għandek bżonn fejqan. Minn dan it-tlieta sal-ħamis ħajkun hemm healing school u prayer school kuljum bejn is-sija sa 3:30 ta' wara nofsinhar. Mbagħad is-sessions ta' filgħaxija jibdew l-erba' u l-ħamis fis-seba' ta' filgħaxija, u mbagħad il-ġimgħa u s-sibt is-sessions ħajkunu hekk kif ħanejdlek. Għandek mid-9 sas-sija ta' wara nofsinhar il-ġimgħa u s-sibt filgħodu, u mbagħad filgħaxija hemm is-sessions fil-5 u s-sessions fis-seba' u plus li nagħlqu l-konferenza jekk għalajt il-ħadd filgħodu fl-10. Titilfuhiex u rreġistraw. Tistgħu tiġu hawnhekk River of Love u tirreġistraw hawnhekk. Il-mument li tiġu hawnhekk tistgħu tirreġistraw. Okay? Ejja nitolbu flimkien, nitolbu u nilqgħu niftħu qalbna għal Mulej. Waqt li qed nitkellem emmen irċievi fejqan. Irċievi ħelsien. Il-kelma waħida hija diġà mimlija potenza qawwa mirakoluża. Għajna id tolbu, flimkien. Misi għaddejs, ningrazzjawk tal-kelma għaddejs għadijak. Ningrazzjawk ta' dak kollu li tiġa għamilt maħna u li inti ħatkompli tagħmel maħna. Natuk glorja Mulej u grazzi li l-prezenza tar-renju tiegħek edha fostna. U tinżel fuq kull min qed jisma' dan il-messaġġ b'qalb miftuħa u b'qalb safja u għaċċana għalik Mulej. Illum nirċievu l-kelma tiegħek u nemnu li qatt iktar ma nerġgħu nkunu l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret. Halleluja. Glorja l-Mulej. Glorja l-Mulej. Dan huwa ir-raba' messaġġ tiegħi illum. Il-messaġġ, mhux illum, sorry, ir-raba' messaġġ fuq l-awtorità tal-kredent. L-awtorità tal-kredent. Għal daw kollha li intom ma smajtux il-messaġġi l-oħra, inħeġġiġkom tmorru fuq il-YouTube u tisimgħu l-messaġġi l-oħra. Ukoll fl-aħħar ta' Settembru, infatti fl-ewwel ikun 30 ta' Settembru, ħajkun hemm l-ewwel lezzjoni mill-kors tal-Bible School tagħna jisimha Nations for Christ Bible School. Għandna kors sħiħ fuq da jismu The Believer's Authority, l-awtorità tal-kredent, jiġifieri l-awtorità li Alla tak fi Kristu. Huwa kors ta' madwar 12-14 sija, inħeġġek timmissjaħx ejja għamlu, ħajkun il-ħamis mis-6:30 sa xi 8. Mis-7 ta' filgħaxija sa xi 8:30 l-iktar ta' filgħaxija. Okay? Ejja mmorru u iftħu l-iskrittura fi ktieb ta' Ġwanni kapitlu 14. Nirringrazzja l-Ispiritu Santu li jitkellem minn fommi u li jolqot il-qlub ta' dawk kollha li qed jisimgħu dal-messaġġ u jiġi glorifikat xejn u ħadd iktar ħlief Ġesu Kristu ta' Nażaret. Fil-bidu dan il-messaġġ jiena kont qedtilkom li meta aħna twilidna f'din id-dinja, ħafna min jafu għadi imma biex nfakkarkom, aħna twilidna midinbin, mejtin, mifrudin minn Alla, mimlija dlam, misħuta, maqtuwa, bla tama, bla Alla u letteralment mitlufa. Halleluja. Meta aħna twilidna f'din id-dinja, ftinsiex prinċipju importanti. Inti twilit mingħajr l-ebda awtorità, mingħajr ebda jett. Ġifieri bl-Ingliż, when you were born in the natural, you had no say
over the devil and over the kingdom of darkness. It was the devil who had a claim over you. Kien l-għadu li kellu claim fuqek. Fl-ewwel Ġwanni kapitlu 5 vers 19 waħda mill-iskritturi favoriti tiegħi tibda minn 18. Tgħidek dak li huwa mwieled minn Alla ma jidnibx jew inkella ma jgħix fid-dnub jew inkella ma jiġix iddominat mid-dnub għax li mnissal minn Alla Ġesu Kristu jżommu sħiħ u l-għadu ma jistax imissu. Imma mbagħad tgħidek aħna imwieldi minn Alla u aħna maħniex mad-dinja, id-dinja qiegħda taħt l-influenza jew taħt il-kontroll tad-demonju. Imma aħna maħniex taħt il-kontroll tad-demonju iktar. Issa aħna qegħdin taħt l-influenza u tal-mulej. Illum waħda mill-affarijiet li t-tifel tiegħi saqsini rigward kif jaħdem id-demonju hija xi ħaġa li nixtieq ngħidha lilkom. Id-demonju jinqeda bik innifsek biex joppressa lilek innifsek. Id-demonju jinqeda bik innifsek biex imarrat lilek innifsek. Id-demonju jinqeda bik innifsek biex iweġġa lilek innifsek. Jekk int ta' Kristu, id-demonju m'għandu l-ebda jett fuqek, imma u m'għandu l-ebda jett iġelek tagħmel xejn. U biss jittantak biex tagħmel. Meta ħafna min-nies iwaħħlu fid-demonju, id-demonju m'għandux dik il-qawwa fuqek, infatti illum ħanurikom xi ħaġa. Anka min mhuwiex Kristjan ukoll id-demonju m'għandux dik is-seta totali fuqhom, xorta għad għandhom il-libertà tal-għażla. Number 1, ħanurikom daqsxejn versi malajr żewġ punti qabel ma naqraw Ġwanni 14 vers 10 l-qudiem. Number 1, ftakkar li jiena u inti qegħdin f'din id-dinja u inti kontinwament tiġi ttestjat. Issa. Hemm fejn jiġi kultant hemm fejn ukoll jittestjana l-mulej, imma l-mulej ma jittestjanix b'mart, disgrazzji, saħtiet, dnubiet. Il-mulej jittestjak fil-karattru tiegħek. Imma d-demonju jittestjak biex ifixklek u ħanejdilkom ħaġa simgħuni. Inti m'hemm bżonn tkun taf dak kollu li naf jien biex ix-xitan jipprova jattakkak u influenzak. Il-mument li inti qed jiena nemmen fi Kristu ġbiet l-attenzjoni tad-demonju fuqek. Anke jekk ġejt il-fellowship darba u darba f'ħajtek qed jiena ta' Ġesu. Alla semak u hemmhekk u d-demonju semek u hemmhekk ukoll. Mela id-demonju inti ħajġiblek battalji, struggles, diffikultajiet f'ħajtek. U naħseb jiena u nemmen jien li ħafna mid-drabi jittestja lill-Kristjan biex jara jekk aħna vera nemnux dak li ngħidu li nemnu. Fimtini din? Naħseb ħafna mid-drabi d-demonju jiġi kontra l-Kristjan jittestjak biex jara dak li inti tgħid li temmnux vera. Għax bil-kliem id-demonju jaf li kulħadd jista' jgħid ħafna affarijiet. Tinsaqat, punt 2. Tinsaqat li l-kull battalja tiegħek li qed tiffaċċja fil-ħajja sew jew l-oriġini tagħha hija jew dirett minn ladu jew indirett mill-ladu, ġifieri ġejja battalja attakk kontra tiegħek jew xi kultant dirett mill-ladu. Jew nkella jista' jkun bl-għajnuna tiegħek l-għadu jinqeda bl-injoranza tiegħek stess u joppressek. It-tielet ħaġa hija di. Qatt tiddilja mal-għadu, qatt tipprova teleb l-isfidi biss fil-ġisem. Jekk l-għadu jirnexxielu iwaqqak fejn fil-livell
fejn inti tipprova tiġġieled lil għadu fil-ġisem, int paxxejtu u jibilek. Jiġifieri għal dawk kollha li forsi xi darba qalu xi darba ġieli smajt nies jgħidu għax jiena nibżoqlu lid-demonju. Ħlejt il-bżieq. Għax jiena niċċalenġjah, id-demon meta jrid jiġi naqbad inti. Tbissem lejk u qal x'baħna għandi qudiemi. U qallek issa nurik, la tiġi fejn għajnejjin l-iktar. Jiġifieri ma tistax inti telep lil għadu tiġġieled il-battalja jew bil-pon jew bil-bżieq. All right? Hallelujah. Grazzi mulej. Ix-xitan u l-infern kollu jafu li jekk inti tiġġildilhom fuq il-pjan tal-ġisem inti titlef. U huma għandhom il-vittorja sekura fuqek u fuq is-sitwazzjoni tiegħek. Mela jiena u inti illum bħala Kristjani id-demonju jaf x'inti u x'għandek fi Kristu, imma llum il-mulej jrid jgħalmek li jekk inti tqum u taraf min inti u x'għandek fi Kristu, id-demonju mhu l-ebda meċċ miegħek. Jekk inti taraf illum x'qawwa għandek fi Kristu Ġesu, x'awtorità għandek fi Kristu Ġesu, id-demonju ma jikkomparax miegħek, mhux ma' Ġesu għedlek da, miegħek. Ġwanni 14. Vers 10. Dak lim Kristu, Ġesu qal, ma temminx li jiena fil-missier u l-missier fija, il-klim li ngħidilkom jien ma ngħidux minn moħħi iżda l-missier li jgħammar fija qiegħed jagħmel l-opri tiegħu. Emnuni jiena fil-missier u l-missier huwa fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnuni minħabba dawn l-opri stess. Vers 12. Tassew ngħidilkom, jiġifieri bl-aktar mod ċert, bl-aktar mod assikur. Min jemmen fija u ukoll jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien. Min jemmen fija bl-aktar mod ċert, bl-aktar mod assikur, mod ċertissimu, min jemmen fija Ġesu qed jgħid, jagħmel l-opri dak kollha li jien għamilt tagħmilhom int. L-opri kollha ta' Kristu tagħmilhom int. L-istess size, l-istess bombastiċità, l-istess mirakli, l-istess ta' demonji tkeċċi, l-istess awtorità u l-istess qawwa. Tagħmilhom int jekk inti temmen il-Kristu u l-kliemu. Tagħmilhom int kollha. Dak kollu li għamilt jien tagħmlu int. Dak l-opri kollha li għamilt jien tagħmilhom int. Mhux dak li għamel il-pastor, mhux dak li għamel l-apostlu, l-opri kollha li għamel Ġesu tagħmilhom int. L-opri kollha li jagħmel Ġesu tagħmilhom int. U ħafna minnkom ma qbattuhiex. Għax kieku qbattuha, kieku tixkemilkom twers u tajtu u taqbżu u tifirħu. L-opri li jagħmel Ġesu, Ġesu għedek, mhux il-Papa, mhux l-isqof, Ġesu għedek l-istess li jagħmel Ġesu tagħmilhom int. Qed inqumu daqsxejn. Mela l-istess opri, l-istess mirakli, l-istess fejqan, l-istess qawwa li mexa biha Ġesu tagħmilha int. L-istess xejn
inqas. Xejn inqas. Ma da mhux għall-appost li kienet jgħid? Le, għal min jemmen fih. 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 Għal min ma jemmenx fil-bambin. Imma jemmen fil-Re Ġesu Kristu. Mbagħad għalilkom issa jekk intom fraħtu fuq dik, mela ħantikom biċċa oħra. U akbar minnhom ħadd tagħmel. U akbar minnhom qatt jagħmel. Akbar mill-mirakli li jagħmel Ġesu qatt tagħmelhom int. Kieku jagħmluha vera di l-Bibja Kristjani. Mhux id-dinja ta' kieku vera jagħmluha l-Kristjani di. Kieku l-Kristjani jagħmluha vera di. Kieku dawk li jaqraw ix-xorti li ma jġibulek l-ebda xorti. Kieku dawk li jqogħdu jagħmlulek il-kafe u mbagħad jqogħdu jaqrawlek il-qiegħ tal-kafe. Jiena darba morta naqra l-kafe u kif rajt il-qiegħ lu hawn x'hawn. Hawn żvojt ja. Kien vojt għax xrobtu. Amen. Mela tagħmel l-istess sopri ta' Ġesu jekk temmen fih. Now, this is a sad reality. M'hemm bżonn tkun pentekostali biex temmen il-Bibja. M'hemm bżonn tkun karizmatiku biex temmen dik il-Bibja. M'hemm bżonn tkun apostoliku biex temmen il-Bibja, din il-kelma. M'hemm bżonn tkun eżorċist biex temmen din il-Bibja, jew f'din il-kelma. Tkun temmen biss li vera temmen f'Ġesu. Mela hija r-realtà dispjaċenti hija li vera u probabbli ħafna ma jemnux vera f'Ġesu. Il-ħasra hija dik. La mhux mela ħafna kull m'għandhom biss huwa Kristjaneżmu tal-isem. Mhux vera? Kieku vera l-Kristjani kollha jemnu di. Kristjani, intom li tgħidu li temnu fija, intom tafu li l-opri l-għamelija tistgħu tagħmluhom intom eżatt l-istess l-għamelin. U apparti minn hekk, anzi ngħidilkom aktar. Tagħmlu ħansi opri akbar milli għamilt jien. You need to meditate upon this. Li kieku l-Kristjani kollha jemnu għadi, kieku mawx dar waħda f'Malta li fija jaraw l-ispirti. Għax kieku l-Kristjani natfuhom kollha. Mela mhux vera jemnu għaw din l-Iskrittura. Ħankomplu. Għax jien sejjer għand il-missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, f'isem Ġesu, la f'isem Patri Piju, la f'isem il-Madonna taċ-ċoqqa, il-Madonna tal-ġebla, il-Madonna tal-ħobla, il-Madonna tal-ċintura, il-Madonna tat-tfal, il-Madonna tal-kbar, il-Madonna tax-xjuħ, il-Madonna tal-oqidi, u tal-ħlas, u tal-kontijiet imħallsin u whatever. Sewa? Dak huwa paganizmu. Dak la huwa kristjanizmu, la huwa apostoliku, apostasi iva. Dak huwa r-reliġjon ta' Ruma hija l-apostasi. Imma min jemmen klim Kristu, Ġesu tak din l-awtorità u qawwa f'ismu biss. That's it. That's it. Amen? Jiddispjaċini għal ħafna well-meaning, sweet, kattolċi li dan it-talim qatt ma tal-moħ. Għax ħlif Madonna dira u Madonna l-Iżla ma jisimawx. U mbagħad l-re il-ħin kollu jbennuh bambin u meta jgħidaw u jġibu xi waħda jiftakru li jwalla. Kapix? U mbagħad pax tistaqsi għaliex qegħdin f'din il-miżerja f'din il-problemi għandna f'pajjiżna? Mhux ovvja. Jekk għadhom itbennuh u meta jiftakru li jwalla jgħidawlu bih. Anyway. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, jien nagħmilha jgħid il-mulej, kemm minnkom temnu li Ġesu huwa Giddib? Oli dek. Minnkom temnu li Ġesu huwa Giddib?
ara xa tgħidilkom il-mulejla? Jekk intom intomx ma temnux li Ġesu għagħdib, din hija l-verità. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jien nagħmilha biex il-missier ikun glorifikat permezz ta' ibnu. Kemm minnkom temnu li Alla irid li aħna nigglorifikaw? Għaw xi ħadd minnkom għandu dubju li Ġesu jixtieq li Alla l-missier jiġi glorifikat. Għandek dubju? Lew. Mela morru glorifikaw l-Alla. Kif? Għamlu l-istess opri ta' Ġesu. U dak kollu titolbu tolbuh f'ismu. Biex hu jiġi glorifikat. U l-ebda għaddi su patrun ieħor. Għaw Malta l-Kristjanizmu ma tantx ilu ta'. Ma tantx ilu. Paganizmu kien hawn bla bdoċ. U għataw, imma titmermer naqra, grazzi mulej. Għax in-nies qed jiqumu u qed jisimgħu l-verità. Mark kapitlu 5 marmen. Mela kulħadd jgħid warajja, Ġesu għedni li l-istess opri li jagħmel hu nista' nagħmilhom jien. Anzi ikbar mill-opri li għamelu wedni li jiena nista' nagħmel. Jekk jien nitlob f'ismu, hekk jirċievi glorja. Ħanidilkom xi ħaġa li forsi xi minnkom ħadkun l-ewwel darba li tisimgħuha. Taf li jiena ġieli rajt pastors jinħelsu? Ġieli rajt ministri tal-mulej jinħelsu dan. Tidnidilkom xi ħaġa? Number 1 nemmen li f'pajjiżna hawn leaders li qed imexxu komunitajiet li għandhom bżonn il-ħelsin. Però nemmen ukoll li hawn bosta qassisin li għandhom bżonn il-ħelsin bis-serjetà ngħidilkom u b'imħabba. Għandhom bżonn jinħelsu. Għax huma taħt ħakma tad-demonju. U ħafna minnhom laqas huma biss imwilda mill-ġdid. Il-mulej jħobbhom, il-mulej ħenna l-jom, u intom għandkom id-dejn magħhom. Bħalma qal Pawlu, morru x'għandru. Għejdu l-verità bl-imħabba. Min ma jismax, ara ma tmurx titbaqbaq minuta. God bless you. Ara ma tmurx titbaqbaq minuta. Il-verità mhix għal kulħadd. Il-verità biss għal min jobgħod il-gideb. Mark 5 vers 1. Waslu x-xatt ieħor tal-baħar u ġew fil-pajjiż ta' Gerasin. Kif niżel mid-dajsa ressa fuq u wieħed. Minn dan il-passaġġ ħanoħorġu ftit punt importanti llejla. Kif wasal f'dak il-passaġġ Gerasin, ġi ġuvnot fuq, resaq leħ, dan kien fl-oqbra, jgħix bejn l-oqbra, u kien maħkum minn spiritu ħażin. Dan kien jammar fl-oqbra, u ħadd ma kien jista' jżommu marbut. Anqas b'katina, għax bosta drabi laħ u rabtuħ bixkiel u bil-ktajjen u kien jaqsam il-ktajjen u jkisser ixkiel u ħadd ma kellu l-ħila jżommu. Lejl u nar kien il-ħin kollu joqgħod qalb l-oqbra jew fuq il-muntanji jixer u jqatta ġismu biżrar. Ħanamel spunt malajr. Għaw grupp ta' nies jilbsu ħafna drabi kollha swed. Nsejt xejdulhom. Gothic imma ieħor. Emos, x'inhu huma? Nemos, x'inhu? Nemos ta' Walt Disney. U jqogħdu jqattaw lilhom infushom.
ħanilkom aħwa. Darbtej kelli xi esperjenza li ġew resqu biex nitlob magħhom. Min qatta ġismu hekk dak it-tali, number one qatta ġismek għal ebda raġuni. Timtela bid-demonji. Għax ħadd moħħu sensieħ ma jrid joqgħod qatta ġismu, bil-forsi tkollok spiritu li ġej jħajġekkjak. U meta ġew talbu u tlab fuqhom, ġie meħlusa mid-demonju. Il-mulej jħobbhom dawn in-nies u ħafna drabi bħalma tkun ħafna drabi oħra ikunu għaddew minn ċertu weġġat u ġieħ, abbużi u minn flokres u lejn Alla u probabbli waħlu f'Alla jew nkella provaw jinsu l-weġġat billi jagħmlu weġġat oħra fihom u x-xitan ħ'opportunità. Vers 6. Kif lemaħ lil Ġesu mill-bogħod ġera lejh. Dan huwa taf kemm huwa powerful din il-passaġġ, sejdilkom għaliex. Inxteħed fl-art qudiemu. Dan ma kienx Kristjan ta' għadu. Daħal xi ammorin. Wara kollox mhux kulħadd welcome River of Love. Kif lemaħ lil Ġesu mill-bogħod ġera lejh u nxteħed fl-art qudiemu. U jgħajjad blaħn qawwi u qallu aħna, nisimgħu ma nagħmlux wieħed issa. X'għandna x'naqsmu, Ġesu? Bin Alla l-għoli. Aħlif li fuq Alla li ma taħqarnix. Għax kien qallu oħroġ ja spirtu ħażin minn dan il-bniedem. Imbagħad staqsih x'ismek? Leġjun jisimni. Wieġbu għax aħna ħafna. Da ġarment jgħidulu id-demonju li jiddomina l-persuna. Fl-esperjenza tiegħi meta nara nies inħallsu minn xjata minn spirti minn saħtiet magħmoliet ikollhom dejjem mill-inqas tliet demonji. Kien hemm wieħed kellu xi 800 wieħed. Issa din hija good news għalikom. Jekk biex tikkontrolla bniedem x'kejken żagħżugħ titmim id-demonju, kemm hu qawwi d-demonju mela? Biex tikkontrolla ġuvnot, trid tmim id-demonju biex tikkontrollah, u għadu m'għandux il-Kristu, mela kemm hu b'saħħtu d-demonju? Qed tagħmlu xi ħaġa ndamja. Abattu għadi. Biex bniedem li għazat għandu l-Kristu, għazat għandu l-Ispiritu Santu fih, u għazat għandu għanwilet meġdid, iridu jikkontrollaw 2000 demonju għax leġun kien madwar 2000. Mela fejn għas-saħħa vera. Immaġinaw inti dal-ġuvni kien bħali, gustus, ek fi. U mana intom, smuni f'kompartiment għalfejn kompartiment. Kemm ikunu kbir kompartimenti? Immaġinaw, jiena tamluni kollha appartamenti żgħar hekk. Kemm ikun kbir kompartiment? Ħanara rinibs. Naqsek forsi? Biex kull wieħed joqgħod ferja minnu? Min fejn iġiba d-demonju s-saħħa tiegħu? Darba kon fuq il-programm xi ftit ilu konna jena u Ruben. Ma nafx hekk indunajtux fil-bidu l-Bibja tgħidlek kien serb. Fl-Apokalissi sar dragun. Kif sar dragun? Jiena naħseb ħafna jħobbu l-pett. Jgħodu jitimgħu id-dar. Alleluja. Avolja ma sar dragun ta' xorta. Il-Kristjani ħaġu rebbi ħafu. Alleluja. Aħna xanna xaqsmu miegħek Ġesu, insomma mbagħad Ġesu qalu jiena jisimni leġjun, wieġbu għax aħna qegħdin ħafna. U beda jitolbu bil-ħerqa biex ma jkeċċjhomx barra mill-pajjiż. Barra mill-pajjiż. Jiġifieri daw iridu
rridu jibqgħu f'dik iż-żona, f'dik l-erja. Mela, kien hemm merħla kbira ta' żieqes tira mal-ġem tal-għolja, u l-Ispirtu tal-Bogħ ħafna qalu batna lejn il-żieqes ħanidħlu fihom. Il-żieqes għalhekk meta inti titlob, speċjalment jekk mur tieħu xi bacon, make sure li titlob fuq dak il-bacon. Tieħu xi breakfast. Jiena ġeneralment ngħidilhom jekk ħadd tagħmel li breakfast, English breakfast, please għamel li mixwija l-bacon. Imma għaliex il-żieqes, għax il-żieqes għallu kien annimal maħmuġ, annimal li ma tistax tiklu. U bħalma l-annimal naturali kien l-iktar maħmuġ fost il-saltna tal-annimali, hekk id-demonju huwa l-iktar maħmuġ fis-saltna tal-ispirtu. Ibatna lejn il-żieqes ħanidħlu fihom u ħallihom imorru l-ispirti ħżina ħarġu u daħlu fi iżieqes u l-merħla. U kien hemm ta' madwar 2000 ras inxteħtet għal ġol baħar mill-loli tax-xaqliba u erqet fil-baħar. Aħwa ħanejdilkom ħaġa. Kemm nixtieq li ħafna nies jitalbu mill-iżieqes. Għax il-iżieqes ukoll ma rridhomx id-demonju, imma mid-dera ħafna nies idurruhom. Almenu l-ħanżir kellu moħħ biżżejjed li qal aħjar immur nereq milli mmur ikollu demonju. Għal dawk li taraw dal-messaġġ u inti ma tix kun taf b'Ġesu, almenu kun bħal ħanżir. B'sens biżejjed li tgħid ma rridx demonju ġi fija. Il-ħanżir ukoll kellu biżejjed sens li qal le ma rridx demonju fija jien ħammunhom. Qed ngħidha di għax hawn min li once tirreġgħet tal-Kristu inti dak li ħadd tira. Jekk inti toqgħod tilab mad-demonju, id-demonju ħajjilab dan id-logħba tiegħek, imma inti m'intix ħatiflaħ għall-logħba tiegħu. Jekk inti m'għaddux lejn Kristu. Ir-rajja tagħhom ħarbu u marru jxerdu l-aħbar mal-belt u l-irċietet u n-nies ġiet tara x'ġara, ġew dejn Ġesu u lil dak li qabel kien maħkum ix-xietan u li kellu leġġjun ġew fih, raħ bil-qiegħda libes u moħħu f'siktu. U hawnhekk hija biċċa mill-iskrittura li wkoll ġelek tħokk rasek. Minflok ferħu iktar beżaw. Ma se nafti, bid-demonju ma bżajtux. Issa li waħil qed tibżaw. Darba xi ħadd qalli li ma rridx niġi river of love ta' qalli ma tmux toħroġ lid-demonju tilla ma xi trid, iżommu. Iżommu hija. Dak għandu kirja b'xejja jgħid għandek. Bissejt għednejlek ta' le ħina nibża niġi ma xemmek joħorġu d-demonji, mela mur fej jżommuhom. Tajba. Anzi, kollok collection. In-nies li raw il-ġrajja qalulhom x'kien għadda minn għala il-xajtan u l-żieqes. Imbagħad bdew jitolbu ħafna li Ġesu biex iwarrab minn ħdejhom, minn pajjiżhom. Kif kien tela fuq id-dajsa dak li qabel kien maħkum fuq bix-xitan, mix-xitan, beda jitolbu ħafna biex jħallih jibqa' miegħu. Imma Ġesu qallu, ma ħallihx qallu, mur inġabar id-dar ma nislek u għajdilhom kull ma għamel miegħek il-mulej u kif ħenna lik. Dak telaq u beda jxandar fid-Dekapoli fl-10 tibliet x'kien għamel miegħu Ġesu u kulħadd staġeb. Eżis aħwa, ħanilkom aħwa. Dan huwa l-ewwel disċiplu li Ġesu naraw għamel fil-Bibja. Ma qalux isma', issa jiena nemmen fil-Bible School u nemmen fid-discipleship, bla dubju. Imma once li inti għandek testimonjanza, tiġa għandek biżejjed biex biddel pajjiż. M'hemm bżonn ismawni sena fi. Ħadd marit li juża din l-istorja u jgħid li tara mela m'għandniex għalfejn niġi l-fellowship, m'għandniex għalfejn noqgħod nibda naqra l-Bibja u m'għandniex għalfejn niġi għall-Bible course. Le mhux qed ngħidlek hekk għax imbagħad inti qed tinjora għax ma ta' ċankijiet oħra tal-Bibja. Li qed ngħidlek hija di, jekk int għandek testimonjanza ta' x'għamel Ġesu biżejjed miegħek, tiġa biżejjed biex kisser id-demonju. Testimonjanza. Għadek ma taf xarma ta' il-mulej meta l-mulej għatak testimonjanza, għax l-iskrittura tafu xi tajtu. Fil-ktib tal-Apokalissi kapitlu 12 vers 11
Tgħid u huma ħarġu rebbieħa fuq id-demonju permezz tad-demm ta' Kristu u bis-saħħa tal-kelma li huma xedu. Għandek testimonjanza għamel xi ħaġa miegħek il-mulej? Qed tgħidilhom lin-nies x'għamel miegħek il-mulej? Għax kull darba li tgħid in-nies x'għamel miegħek il-mulej, id-demonju qed iżommu taħt saqajk. Halleluja! Glorja lil mulej. Amen. Morru wejdu x'għamel magħkom il-mulej. Glorja lil mulej. Mela tiġu, żgur li tiġi l-fellowship. U żgur li tagħmel il-Bible study u taqra l-kelma u tistudja biex iktar tkun għarraf, tkun iktar tkun b'saħħtek. Imma diġà li jekk int qajt ma' Kristu għandek testimonjanza, diġà biżejjed diġà rebbieħ fuq Kristu. Mod assolut. Mod assolut. Alleluja. Glorja lil mulej. Issa kellu madwar 2000 demonju. Ara, isimgħuni ħanilkom xi ħaġa powerful. Għal-kem dal-ġuvni kellu 2000 demonju ġo fih, l-ġun, l-ebda wieħed minnhom ma jowaqqas kollha kemm huma f'daqqa, ma kellhom saħħa biżejjed milli jwaqfuh milli jersaq lejn Kristu. Ħajkom ħaġa, dak kollu li tara fuq dal-programm, Facebook, whatever. Xi ħadd hawn diloħ taw, xi kleġġimat ilu. Ħanek xfek. Għakli pastor, m'għandix ħaniġi l-fellowship. Għax id-demonju għalli jekk niġi l-fellowship ħajsawa u ħajqtolni. Qed laqgħid id-demonju. F'isem Kristu laqas ħajmissek u ġorda ħadiġi l-fellowship ma ħamillek xejn. U ma għamilha xejn. Jekk int għandek il-Kristu, kull mandu d-demonju huwa biss bluff. Bluff. Mandu l-ebda seta iktar fuqek. Anka li kieku m'għandekx il-Kristu, sa mingħajr Kristu xorta tmur tintilef, imma anka sakemm għadek fuq id-dinja, id-demonju l-awtorità tiegħu fuqek hija limitata. Jiġifieri x'in trid int jista' jkollok id-demonju kollha. Tal-Fenixja, tal-Eġittu, ta' Sqallija, tal-Italja, ta' Ruma jista' jkollu kollha. Il-mument li inti tisma' dal-Vanġelu u tgħid jiena rrid niġi lejn Kristu, jiena rrid imur River of Love. Xejn fl-infern ma ħajwaqfek milli tiġi River of Love. Xejn, ħadd m'għandu setta jwaqfek. Int biss se tgħid li ma rridx. Daqshekk huwa qawwi il-mulej u daqshekk għalhekk inti ħadd mu ħajkollu skuża qudiem Alla għax ir-rida tiegħek għadha libera sal-lum. Ħanejdukom ħaġa, f'Malta kien hawn każ ta' mara li kienet ipposseduta bid-demonju, ma nafx hekk qatt inħelset jew le. Però jekk qed tismani qed ngħidlek fuq l-awtorità ta' Ġesu Kristu, inti tista' tersaq lejn Ġesu Kristu xi trid. Li x'in trid. U jekk ix-xitan jgħiddek li ħajtik xi xeba jew ħajqotlok, mhux vera mhux ħajqotlok, m'għandu l-ebda seta' joqtlok. Aqbad dak li qed ngħidlek fuq l-awtorità tal-kelma qaddisa dan l-Evanġelu, m'għandu l-ebda seta' joqtlok. Ersaq lejn Ġesu Kristu issa, iġri fejn hemm il-qawwa talla timmanifesta u fejn Ġesu Kristu huwa glorifikat. U mur fittex post fejn tinħeles fejn tara riżultat, mhux tibqa' tiġi torturata. U jagħmluk każ ta' xjenza. Għax jekk jiena ħadd il-karozza ant il-mekkaniku ma sewwilix. Ġejt ħadd l-istess karozza ant l-istess mekkaniku ma sewwilix. U mbagħad ġejt ħadd l-istess karozza ant l-istess mekkaniku ma sewwilix. X'nagħmel mela? Mhux infittex mekkanik ieħor li ħajsewwieli. Mela għalfejn ġa nagħmlu l-istess mekkanik. Jekk il-karozza għadhom ma sewwilix. Mela xi ħaġa ħażina għax Ġesu Kristu huwa ħaj u għadu jirrenja sa din il-ġurnata. Halleluja! Halleluja! Amen! Anka l-uman aħwa, kull uman, anka mhux Kristjan, kull uman, anka li m'għandux Kristu, huwa magħmul fi xbija tal-Alla. Issa mhux qed ngħidlek li mingħajr Kristu salva, mingħajr Kristu tibqa' sejjer dritt l-infernu hemmhekk imbagħad żgur ma jkollok l-ebdajiet fuq id-demonju. Imma sakemm għadek ħaj, għad hemm ir-rieda libera tiegħek u x'in trid tista' tersaq lejn Kristu. Xejn ma jista' jwaqfek. Xejn. Mela għalfejn ħafna. Infatti taf kemm jgħidu li ġili, mhux l-ewwel darba smajta, jgħidu li kon ġej il-fellowship u xi tant kemm iġġilidni, ma xorta wasal.
Per eżempju, intom tafu, hawnhekk hemm naraw nies jinħelsu mid-demonju. Li kieku ma kienx jiblaħ il-demonju, kieku ħajħallihom jiġu għaw. Meta jaf li ħajaqla ġama ta' waħda nobis. U jiġi mkissa. Mhux vera. Issa m'hemm bżonn jiġi għaw ta' biex ma tmux taħsbu li għaxaw. Għax inti l-investiment glorjus li Alla għandu fuq dil-art. Inti l-bidġa mis-sema fuq dil-art. Inti l-eden ta' Kristu għaw. Halleluja, min jersaq lejk jersaq lej Alla l-ħaj. Halleluja. Għalhekk qed ngħidilkom Kristjani jekk temnu xejn Ġwanni kapitlu 14 li l-istess sopri li għamel Ġesu tagħmilhom inti, mela mur għamilhom. Issa tajjeb li tistidinhom river of love, imma inti kull fejn tmur Alla huwa miegħek. Kristu jammar fik. Amen. Halleluja. Grazzi bulej. U tibżax. Turix biċċa biża. Għaliex? Isimgħuni aħwa. Fil-ktib ta' Hosea, ta' fuq kollha l-iskrittura, Hosea 4:6, għaliex ix-xitan, għaliex ma narawx ħafna Kristjani, per eżempju, joperaw f'din il-qawwa? Għaliex ħafna Kristjani, knejjes, isfijiet, patrijiet, monsinjuri li mhux suppost jissejħu monsinjuri, għax monsinjur fisser sidi, u sid wieħed biss għandek. Mon, Senior, my Lord, shame on you, in Jesus' name. Jalla tasal, kolla wahda, għamminkom. Monsignor, sejjaħ li Monsignor. Monsignor, sidi. Dik dawa. Issa jekk id-dejja toffendik, ma għaddi mux għalik. Kompli għakka, su għadda, su għom fil-gideb u l-ħmiex. Kompli dak jentek jisħallak. Għaj minn ħobb il-verità, ma nsejjaħ il-ħat, Monsignor, le. Għax ħat mu Monsignor. Sid bissen wieħed. Ġesu Kristu. Jekk insejjaħlek hija huwa l-ikbar onur fid-dinja għalik. Jekk ngħidlek hija, għax jekk ngħidlek hija tista' li għandna l-istess missier. Imma li inti tfittex li tissejjaħ Monsignor, jew Father, għandi dubju kbir kemm inti missier, aħna l-istess missier. Għax aħna l-Kristjani suppost il-glorja u kull krittu, kull unur irdu nisnatu biss lill-Alla, l-missier li fużem Ġesu Kristu. U l-ħadd tikta. Amen? Ħobb il-kulħadd. Ħobb il-kulħadd. Żomm il-kulħadd għaliju u sejt wieħed u re wieħed. Amen? Amen? Halleluja. Jiena daw l-affarijiet, tgħidli kif taħsem fihom daw l-affarijiet? Għax jiena nobbot nabborri niddiskusta ruħi bil-gideb. Inti tobbod il-gideb. Ħares il-dak taħdek, jol dik taħdek jgħidilhom issa. Jekk int ma tobbodx il-gideb, jgħidilhom issa. M'intix denju biex tkun taf il-verità. Jgħidilhom issa. M'intix denju biex tkun taf il-verità. U jekk din offenditek, hija ċara u tonda li inti l-verità ma tħobbix. That's it. Mela kompli qgħod tgħidilhom Monsignor, kull wieħed la dan minnhom u fader. Anzi issa ġej wieħed jgħidulhom Most Holy. Most Holy Father. L-unika titlu li Kristu tal-il-missier ħajużahu. Edin zew. Karnival. X'ma jkun hemm xi demonji. Kemm ħadd pjaċir nisma' dik it-testimonjanza. Ara marru jisimgħu it-testimonjanza da dak is-satanist li kien der fuq il-programm ta' Mark x'ismu dak. Mark x'ismu? Mark Lawrence. Sitilu fuq dak li kien jagħmel xarban. Għamel intervista ma' satanist. Is-satanist jgħidilkom x'isibu, morru minn ħobb il-verità, morru simgħuha. Ħalli taħarbu. U tmorru fejn vera Kristu jiġi pratkatu mix-xandar u l-qawwa ta' Kristu tiġi morrija u manifestata. U jekk xi ħadd joffendi ruħu bil-verità tiġi xiddilja miegħi, jiddilja mal-mulej. Għax jiena dak kollu ngħid irid niddilja mal-mulej. Sewwa, halleluja. Mela number 1, għaliex ħafna Kristjani mhux qed naraw qed jimxu f'din l-awtorità. Għaliex? Number 1, ħafna għandhom nuqqas tarfin. Mhux inbilli tgħidina Kattolku, u mhux inbilli tgħidina Kristjan, u mhux inbilli tgħidina Nisrani, u ma jfisser xejn għad-demonju li tgħid li jiena nħobb il-bambin. Informa ruħek. Aqra il-Bibja. Anzi, kula. Kull il-Bibja. U kull ma tisma' qarblu.
Arbel lil kull bniedem. Ara, ħobb il-kulħadd. Dak Ġesu qalilek, ħobb il-kulħadd. Imma tafda lil ħadd. Lili tafdanix blindly. Qatt ma rrekjedija Kristu u qatt ma rrekjedejtha jien. Titħobbni bil-fors għax inkella ma tarax biċċalla. Sewwa? Imma fejn jiġi għas-salvazzjoni u affarijiet spirituali tafdanix blindly ta'. I don't mind if you question it. Mux jek you question the Bible, that's not my problem, that's your problem. Sewwa? Imma qed ngħidilkom jiġifieri inti l-bniedem żommu tal-ju. All right, jina l-pastor tijaj, jina ħobbu, midluk minn Alla, u God bless thank God għal ħajtu, u nirrispettaħ, u jina gladly sottomess leħ, għazzimu leħ. Imma nafli huwa bniedem, Alla jużaħ, u jagħmel frejjeġ bħal kulħadd. Simpli li. U ma tagħmel xi froġa ma ngħid, ħadet laq il-mulej, ma inti mhux wara l-mulej, kont int wara l-pastor. Mela sewwa tlaq, sewwa għamilt ma hekk jiġraqlek għax il-mulej qed martu. Inti kont għamilt idolu, Ruma għandhom l-idoli tal-karta pesta, u ċertu Kristjani għandhom idolu tal-ħamu tal-taddi. Għajni tal-mu għahwa, għajni gbru. Amen? Halleluja. Jina nħobb il-kulħat, anka min jobodni. Number one għaxin maħbub minn Alla. U t-tini għaxin nħobb li nifsi. Amen? Amela. Halleluja. Tu! ħafna! Li jgħidu li ma Kristjani, għalix mux jimxu f'din l-autorita għawa li Kristu tak, għalix jiddubitaw dak li għal-għal. Nitċallenġjakom bimħabba Alla. Kullu jgħetaw, kullu jgħet li tisma fuq il-YouTube, kull assis, kull saċerdot, kull soru, kull patri, kull isqof, kull kardinal, kull pastor, kull evangelist, kull profeta, apostlu u whatever, diaknu u elder u xjuħu whatever, Mur raqba Ġwanni kapitlu 14 u għara jekk intix u jien għandnej tal-ija u kol, aħniġ vera t-nejxu għadik il-kelma. U meta naqraw għana kemm bisabiħa l-Bibja. Alla ma takx il-Bibja biex kemm bisabiħa da. Biex jina nejxa u nimmanifesta dak li Alla kiteb. U zoċ istanna li biex nimmanifesta, inti bux għalek imma tal-passer, imma tal-Kristu. Amen? Halleluja. Mela, Ġwanni kapitlu 1, vers 5 sa 8 xejt. Intom ma tistawx tirċivu, għax intom tiddubitaw dak li Alla wiet. U jek tiddubita ma tirċivi xej. Anzi, jgħetilek tippretendix li Alla jtik xi ħaġa jekk tiddubita li Alla qal. Jina u inti għandna nkunu is-sistema tagħna suppost għandha tirripella, taf xi tfisser tirrebella? Mhux tirribella, repel. Tfisser li tant aħna ma nittollerawx id-dubju u l-biża' li kif taħdem taqbed magħna id-dubju u l-biża' tibbawnx lura. Għax aħna id-DNA tagħna ma fiex dubju laqas biża'. Meta tibża anta x'għand tkun waqgħed fil-ġisem. Amen. Ħafna Kristjani għaliex ma jarawx il-qawwa tal-Alla? Għax jimxu fil-biża'. ħafna Kristjani jimxu bil-biża'. Kemm il-darba Ġesu ċanfar lin-nies tiegħu stess li hu jħobb u mitalihom bħalma mitalina. Kemm il-darba naraw il-Ġesu jċanfar lid-disċipli. Fuq xi jċanfarhom l-iktar. Naqsa fidi jew biża' li tfisser li jaħen dinħen. Istess ħaġa. Taħseb li kieku Kristu jiġi issa taf xtejtu fil-ktib tal-Luqa. Tgħidlek meta Ġesu li ben Alla ġej, ħajsib fidi fuq id-dinja. Ma tistax tara s-sopranatural u d-demonji jitredu qudiemek jekk inti tibża' hija. Anzi jekk inti tibża' turi li inti ma mminx x'Alla qal. Kemm il-darba tilkom saret qisha rekord issa. Min wieħed biss nibża' jien. Apparti li nibża' minn Alla, nibża' minni. Għax jien għandi l-potenzjal inkisser ħajti f'ħakka tajnek kara. Ma d-demonju laqqas għandu qatra awtorità fuq ħajti. U fuq l-ebda wieħed minnkom. Imma jien noqgħod attent minn innifsi. Amen? Ħafna minn nies għaliex ħafna Kristjani ma jarawx il-qawwa tal-Alla topera fuq ħajthom? Għax jimxu f'ribelljoni. Ribelljoni kontra Alla. Issa hawn min jgħid
U le, isma, tatix kax jgħidlek il-pastor da. Amur aqbad huwa minn dak li Alla jgħidlek, se nafti. Dak li jgħidlek Alla qatt ma ħajmur kontra l-kelma tal-Alla, wan. U jekk il-pastor tiegħek huwa tal-Alla, qatt ma ħajmur kontra l-kelma tal-Alla. Issa, jekk il-pastor, jekk inti tirrebella kontra l-awtorità tal-Alla, inti mhux kontra l-pastor, inti tirrebella kontra Alla. U Alla joħodha personali. Għalhekk inti għandek Kristjani meta ma tarahomx joperaw fil-qawwa, mbagħad għandek Kristjani mod ieħor li kellimna il-ġimgħa l-oħra ta' qabel fuqhom. Imma jiena u inti peress li d-demonju he is wise, Jaf fejn inti mal-mulej u fejn inti f'rebellioni fil-ħajja. Amen? Għal dawk li tidu tfittxu morru aqraw sew Romani kapitlu 13 minn vers 1 sa 8 u l-ewwel Pietru kapitlu 5 vers 1 sa 8. Għaliex ħafna ma jimxux f'din l-awtorità. Ismawni aħwa. Minħabba li huma mqarqa. Deception. Li huma mqarqa. Issa l-Bibja tgħidlek Ġesu jgħid Ġwanni 8 vers 44 li x-xitan huwa giddieb u jitkellem skont in-natura tiegħu, gideb. U xogħlu huwa li jqarraq. Infatti, id-demonju, believe it or not, arma waħda biss għandu. Xettulkom fil-bidu ta' dan il-messaġġ. Il-xitan juża lilek biex iweġġa lilek. Il-qerq. Ix-xitan iġielek temmen gidba. U l-moment li jemmint il-gidba, inti ċħadt il-verità tal-Alla. Mela meta tuqa ismawni, isimawni sewwa b'udnejkom miftuħin beraħ. Number 1, għażel konxjament li dak kollu li d-demonju jfesfislek, tgħid I doubt that. U dak kollu li Alla jgħidlek I believe that. Imma x'għandna ħafna Kristjani bil-kontra. Tgħidilhom xejn il-Bibja imma dik mhux għallum, imma dik mhux għalina, imma dak għadda mal-apostli. Le għal-mirakli mhux vera ma jeżistux. X'qed jgħidu lil Alla? Jiena niddubida Alla x'qal. U nemmen id-demonju. Igidbu lil Alla. Qed tifhmu? Mela never doubt God. Doubt the devil. Amen. Hallelujah. Tafdaħx, temnux u tatix widen lejħ. It-tini parti. Meta l-għadu jiġi kontra tijak, sew jak biex klimi fesfislek f'widnejk. U jiġi kontra takom zgur bħalma jiġi kontra kulħadd. Jew jiġi b'sintomi f'ġismek. Xaħat għalli pastor ftitilu, xi 3 ġimgħat ilu, aħna qegħdin f'Settembru, għalli kelli ħolma, għalli d-demonju, għalli ħajoqtolni sal-ewwel ta' Settembru joqtolni. Jiena mort naraħ, ma nafx kux jgħataw b'dak il-brother. Għatlu brother, għatlu who said that to you? The devil. So that's good news. Because what he says it from his own nature. Dak li jgħidlek bin natura tiegħu. Għatlu brother, minti xi ħadd mut fl-ewwel ta' Settembru. Għatlu ħatibqa' ħaj u ġej il-fellowship. Baqa' ħaj, ħareġ mill-isptar u ġej il-fellowship. L-imkelma għaddiet u seħħet. Kelma tal-mulej. Mela meta inti temmen id-demonju, iseħħ. U la tkun is-saħħara li seħħtitek. La jkun il-magician li seħħtek. U ħadd ma jkun seħħtek, tkun l-istupidaġni tiegħek li inti servejt biex tkun il-profeta tad-demonju. U għattaqt in stess profetizzajt in fuq ħajtek xrit id-demonju fuqek u l-moment li inti jammintu u għad pastor maġ biza id-demonju ħajotolni.
Attent hija da. Id-demonju billi ma seta jista' joqtlok. Safejna fina mandu lebda seta fuqek. Imma belek gidba inxtrajta u mbagħad annunċjajta. Don't become Satan's prophet over your own life. Become God's prophet for your life. Jesus says you will have whatsoever you say. Not what Satan says. Inti kollok dak li jint tajt, mux dak li jgħid id-demonju, dak li jinti tajt, u jekk Alla qallek u taqbel ma dak li Alla qal, dak ħajsir fuq ħajtek. Halleluja. Amen. Grazzi mulej. Ikkanċella dak kollu li d-demonju ġab kontra ħajtek. Ikkanċella dak li d-demonju prova ifesfes f'widnejk. Ikkanċella dak li d-demonju għalek jek għalek ħammardek, għajt mela grazzi mulej li jina nfejjaq. Grazzi li jina l-fejqan ħanaraħ bajnejja jimmanifesta. Jekk għalek id-demonju ġijajlek jien ħanoqtlok, dan li dek grazzi mulej ħanejx. Grazzi mulej li għandi ħajja twila. Grazzi li l-pjanta la jien ħawet u f'ħajti. Halleluja. Ejt il-kontra, dikjera l-kelma talla fuq ħajtek, dikja l-autorita li għalla tak. Amen. Għamel announsja il-kelma talla, profetizza l-kelma talla fuq ħajtek. Uża il-fidi, ismaw nisewa, uża l-fidi u uża fommok, kull sienek. Amen. Biex testabilixxi il-pjan talla fuq ħajtek. Dak li Alla qal fuqek huwa etern. Ma jitbidel qatt u ma jitħassar qatt. Dawk li intom kelkom id-demonju fikom, dawk li intom kontu fl-okkult, iqaf ibża. Iqaf. Għax il-fatt li bżajt qed turih id-demonju emmintu. Uża l-awtorità li Alla tak u ħassar dak li qal. L-ewwel Ġwanni 4 u ħanispiċċaw bdew nitolbu. L-ewwel Ġwanni 4. Vers 1. Eżis, mhux lil kull xorta ta' spirti għandkom temnu. Mela, hemm ħafna spirti, temnuhomx kollha. L-spirti stħarġuhom biex taraw ikunu ġejjin minn Alla. Għax kienu ħafna il-profeti folots li tħarġu fid-dinja. L-Spiritu tal-Alla tarfuh b'dan kull spiritu li jistqar li Ġesu Kristu sar bniedem u minn Alla. U kull spiritu li ma jistqarx li Ġesu Kristu mhuwiex minn Alla. Dan hu l-Spiritu tal-Antikrist li intom smajtu li għad irid jiġi, anzi issa stess ġa qiegħed fid-dinja. Uliedi, poplu tal-Mulej, Kristjani insara, poplu River of Love, intom speċjali. Għax intom ġejjin minn Alla. Intom ġejjin minn Alla. Intom ġejjin minn Alla. Jien ġej minn Alla. U jekk tirreġa' talili, ma tkun xi ħaġa għalik tajba qudiem il-Mulej. Però tista' tirreġettani għax jiena niġi f'isem Ġesu Kristu. U jekk niġi f'isem Ġesu Kristu, u jekk bniedem tal-Mulej jiġi f'Ġesu Kristu tirreġettaħ, Alla joħodha personali. Birek il-ħutek fil-Mulej. Itlob għalihom, birikom, tkellem sew fuqhom, onorhom, irrispetthom. Għax issa dawk huma tal-Alla. Dawk huma tal-Alla. Huma ġejjin minn Alla, intom ġejjin minn Alla, kulħadd jgħidha jiena ġej minn Alla. Meta l-lejla tmorru lejn id-dar jgħidulkom minn fejn inti ġej, jgħidulhom minn Alla. Meta xi ħadd jgħidlek kemm minn Alla kont int, il-Mulej Alla bagħtek. Vera, kif kont taf? Vera. Alla bagħtni. Int min taħseb li jien tiġetlek. Ma naħsibx iktar, ċerk. Uliedi,
U ġa lil daw id-demoni kollha ġa elibtuhom. Mhux ħadd elbuhom ta'. Mhux jekk issumu titolbu ħafna telbuhom ta'. Mhux jekk tiqogħdu ssawtulkom infuskom telbuhom. Tiġà elibtuhom. Tiġà elibtuhom. Ejda warajja ent, ejdu id-demoni kollha. Ejd int. Id-demoni kollha. Li f'ħajti ġew kontra tiegħi, jien tiġà elibthom kollha. Fi Kristu Ġesu. That's it. Taqsa qajja. ħares waħda lem għedhom, under my feet, intom taqsa qajja. U meta tittejdilhom xi ħaġa. U meta tittejdilhom xi ħaġa, ikteb fuq il-pett taż-żarbun ngħidulhom ħaqra. Halleluja. Ismani. Intom ġejjin minn Alla. U daw id-demoni kollha li hawn fid-dinja diġà elebtuhom kollha. Għax dak li hemm fikom, dak li ammar fikom, huwa ħafna akbar minn dak li hemm fid-dinja. Halleluja! Halleluja! Dak li ammar fija huwa ħafna akbar minn dawk id-demoni kollha li hemm fid-dinja. Halleluja! Id-demonju jibża, jitwerwer meta jara l-Kristjani jiskopru x'qawwa u awtorità għandhom fi Kristu. Bħalma hu jibża minn Ġesu, id-demonju jibża minnek letteralment. Letteralment. Bħalma kien jitturmenta ruħu bil-preżenza ta' Kristu, jitturmenta ruħu bik. Issa ibda eżerċizzja. Ibda uża u eżerċita l-awtorità li Alla tak. U għati glorja lir-Re. U avvanza s-saltna tiegħu bil-qawwa u l-awtorità u iddomina f'din il-ħajja. Halleluja! Umu bil-wifqa. Umu bil-wifqa. Kulħadd jgħid warajja. Poġġi għajd waħda fuq qalbek. Olli dak l-oħra li l-mulej. ħanamlu ħalfa l-lejla. Isna ħanamlu patt. Jon kella ħanerġaw nirreġuvinaw, nifrexjaw, inġeddu il-pattana. Olli dak li l-mulej. Ejt wara jessa stess. Grazzi missir. Li jiena ġej minnek. Int batni f'din id-dinja. Jiena ġej minnek mulej. Għax jien imwilet minnek. Jien imwilet minn Alla. Jien it-tempju tal-Ispiritu Santu. Alla li jista kollox jammar fija. L-istess Spiritu Santu li għajjem il-Ġesu mill-imwiet jammar fija issa sess. U jiena għandi qawwa u awtorità fuq id-demonji kollha li jeżistu madwari. Kull spiritu ħażin, imniġġes, arriq, spiritu ta' mart huwa taħt saqajja u jien diġà rebbieħ fuqhom kollha. Għax akbaru dak li hemm fija minn daw kollha li huma fid-dinja. Jiena qiegħed fid-dinja imma ġej minn Alla. Jiena parti mis-saltna ta' smewiet. Għandi l-istess DNA ta' Alla ġewwa fija. Jien imbierek u minix misħud. Id-demonju ma għandu l-ebda seta. Ma jistax imissni. Ma jistax imissni. L-ebda marda. L-ebda virus. L-ebda demonju. Mandu seta fuq ħajti. Għax jien immarkat bid-dem ta' Ġesu Kristu. Is-siġillat bl-Ispiritu qaddis tal-Alla. Akbaru dak li hemm fija minn dak li hemm fid-dinja. Id-demonji kollha
u ma taħsa għajja, jien rebbi, jien vittorjus, fizem Ġesu Kristu, ma nibza mill-ebda demonju, ma nibza mill-ebda gidba ta' demonju, il-verità t'Alla tammar fija, in-nar tal-Ispiritu Santu, jammar fija, kull fejn imur nimmanifesta il-qawwa tas-Sultan u Re Ġesu Kristu, l-unika sit fuq ħajti għal-glorja tiegħek missier. Halleluja! Hallelujah! He is my Monsignor! U bisu għal Monsignor tijaj! Hallelujah! Gloria lilek Ġesu! Let us worship the Lord. If you need healing, come to the front right now. Jek titati ħajtek il-Ġesu Kristu ejja għaddim issa stess. Sing it. God with us, revealed in us. Emmanuel. Emmanuel, God with us, God with us, revealed in us. His name is called Emmanuel. Once again, sing it again. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Your name is called Emmanuel. Oh, God with us, revealed in us. His name is called Jesus. Emmanuel, Emmanuel. Your name is called Emmanuel. You're God with us, revealed in us. His name is called. Hallelujah. Jekk inti lejla smaj dal-messaġġ u tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu għall-ewwel darba verament. Din hija l-opportunità tiegħek. Din hi l-opportunità tiegħek. Alla ma jridx reliġjon u iktar reliġjon mimluda mill-bniedem, l-ebda wieħed minnhom. Trid issalva, trid ikollok ismek miktub fi ktieb tal-ħajja, trid ikollok nubietek maħfura. Trid tkun ċert li jekk inti tmut il-lejla tmur il-ġenna minflok fl-abbissi tal-infern. Triq waħda bissem, m'hemmx mija, wieħed. Waħda biss. U triq dejqa. U bib wieħed. Għal dawk kollha li intom hawn preżenti u tgħid li pasta jien l-lejla nixtieq nagħti ħajt il-Ġesu. Oli jdejk fejn inti. Tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu oli jdejk. Dawk kollha li lejtu jdejkom jew suppost lejtu jdejkom iġrilgħu marra issa stess. Jekk inti qed tagħda l-messaġġ. Mura ara dawk il-passaġġi li jiena rajt magħkom. Mark 5, Ġwanni 14, l-ewwel Ġwanni kapitlu 4, Luqa kapitlu 9 u Luqa 10.
mor aqrom, immeditom. Ma lejla jekk inti tittamel tibda bidu ġdid. Jitkollok il-Ġesu f'ħajtek. U l-bidu, u tmiem. U biss. U biss! U biss, u biss. Għax huwa kollox. U kollox. U kollox. U l-fejqan tiegħek trid fiq int? Ma laħad fiq. Simple as that. Tittimġri wara Ġesu. Amen? U l-lejla jrid jintaqa' miegħek il-mulej. Mest? Grazzi mulej. Ollu idejkom lejn mulej. Għalqu idejkom, għalqu għajnejkom lejn mulej. U għajdi talba minn qalbek, ersaq l-qudiem, ersaq l-qudiem intu. Għax ersaq ħana help them. God with us, revealed in us. Jesus. Min qalbkom. Kulħadd jgħid it-talba warajja minn qalbek issa stess, jgħid it-talba warajja inti. Il-preżenta tal-mulej daw. Illum issa qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu. Naf li mingħajrek ma jien xejn. Zero. Naf li l-qawwa biss hija bik u fik. Ġesu, grazzi tal-li ħabbejtni. Grazzi tal-li mitta lija fuq salib. U fuq is-salib inti ġarrejt id-dnubit kollha tiegħi. Il-mart kollu tiegħi. U permezz tal-mew tiegħek, u permezz tal-qawmin tiegħek, ma t-tielet jum insalvajtni. Mhux b'mertu tiegħi, imma mertu biss tiegħek. Ġesu ejja f'qalbi, aħlisni, kisser il-ktajjen tal-għadu mi fuq ħajti. Aħfilli d-nobieti, mulej. Ejni Ġesu. Illum il-qudiem irid ngħix għalik. Mhux bis-saħħa tiegħi, ma bis-saħħa tiegħek. Mulej, illum niddikjarak minn fommi u minn qalbi u ngħid Ġesu wassit il-mulej u s-salvatur ta' ħajti. U d-demonju m'għandek l-ebda jett iktar fuq ħajti. Jien fil-ġisem, fil-ruħ u fl-ispirtu ta' Ġesu Kristu biss. U lilu biss nsejjaħ sejt. U lilu biss nsejjaħ mulej. U lilu biss nsejjaħ qaddis. U l-aktar qaddis. Irċievi is-salvazzjoni tiegħek. Irċievi l-paċi tal-mulej. Irċievi l-fejqan. Il-mulej fejqek, joħorġok minn dik is-soda tal-mewt u s-soda tal-mart. Jaħilsek il-mulej mid-droga, mill-ħakma tal-alkohol. Jaħilsek il-mulej issa stess. Il-kelma tal-la tiġi fuqek u l-qawwa ta' Spiritu Santu tinżel fuqek. U ejja wagħti xhieda ta' xemel miegħek il-mulej. Narawk il-ġimgħa d-dieħla, hija konferenza. Tibda minn nhar it-tlieta, titlef xejn mill-konferenza. Ejja. Pija narawkom l-4 u s-sif il-7 u l-ħadd fil-10. God bless you YouTube, Facebook and TV. God bless you.